Dis-sena ħanalqu 71 years toħroġ il-gazzetta jisimha Il-Furjana. Ninsabu l-Furjana, belt illi weldet ħafna personaġġi distinti fosthom kittieba u ħassieba illi iddokumentaw u rriflettew dwar il-Furjana. Iżda għatfadal ħafna stejjer x'intqalu, ħafna ritratti li għadhom iridu jintwerew u ħafna mikrostorji x'wieħed jirriċerka. Issa li għaddew il-fuq minn 300 sena mill-fondazzjoni ta' din il-belt, ġejna niltaqgħu ma' Freddy Tonna, is-segretarju tal-Gazzetta Il-Furjana, li ser ikellimna fuq pubblikazzjoni li tonora din il-belt. L-idea tiegħu ġiet fit-2020, 3 snin qabel mal-Furjana fit-2024 għalqet 300 sena mill-fondazzjoni tagħha bħala lokalità. Jiġifieri minn meta il-villena tal-editt li jista' jinbena l-bini fis-swar li jdawruha, għax qabel ma seta' jkun hawn bini xejn biex mill-belt ikunu jistgħu jaraw, imma mbagħad meta t-teddida tal-invażjonijiet tat-toroq kienu nistgħu ngħidu spiċċaw tal-permess li kien hemm kundizzjonijiet ukoll. Waħda minnhom kienet li l-bini jrid ikollu l-kantina bil-fors li jekk ikun se jsir xi attakk, il-bini jrid jitwaqqa bil-materjal kollu jibqa' nieżel fil-kantina. Prattikament il-ħajja tal-Furjana kif kienet u kif għadha. Pereżempju hemm fuq l-Scouts, fuq il-futbol ovvjament, fuq il-Knisja, fuq Balzunetta, id-difiżi tal-Furjana, id-djar tal-Furjana, dak kollu li għamel din lokalità, dik li il-ġonna tal-Furjana, hawnhekk hawn 12 il-ġnien pubbliku fil-Furjana. Jiena naħseb li m'hawnx lokalità oħra żgur. Il-Fosos għalkemm meta ngħidu il-Fosos ma nkunux qed nagħmlu ġustizzja għax dik jisimha Pjazza San Publiu propja. Dan huwa t-tielet ktieb. L-ewwel wieħed kien 10 snin ilu, il-Knisja ta' San Publiu fil-Furjana Storja u Arti, li huwa enċiklopedija ta' kull ma fiha il-Knisja ta' San Publiu. It-tieni wieħed kien l-Ark ta' San Publiu tal-Furjana, meta l-Ark ingħata n-nar bis-saħħatek ħriġna pubblikazzjoni li oriġinarjament kellha tkun fuq l-Ark tagħna. Imma mbagħad l-imħallef emeritu Giovanna Bonello għamel artiklu fuq l-arki kollha li kienu jeżistu sa minn żmien Kavallieri sal-ġurnata mqazza tal-lum.